Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Nisem tal-Missir, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Nagħtu merħba il-daw kollha li qed iseguna minn fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali u anki dawk li huma morda fl-isptarijiet u anki fid-djar tagħhom. Nitolbu ħafna illum għalihom għall-mulejja tihom dak koll li għandhom bżonn bħalissa. Illum il-Knisja tagħmel qed tiċċelebra t-tifkira ta' San Ġwakkin u Sant'Anna, il-ġenituri tal-Verġni Mqazza Marija. Kif tafu, San Ġwakkin u Sant'Anna, il-ġenituri kienu u huma patruni tal-nanniet. Walek nżommu anki fi ħsibijietna x'il-mulejja tihom dak li għandhom bżonn u anki jgħinhom ħalli jaqdu din il-Ministeru bħala nanniet. Huma patruni wkoll tal-missirijiet u tal-ommijiet u wkoll nitolbu għalihom ħalli l-mulej jgħinhom biex jaqdu din il-missjoni. Biex niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija nitolbu maħfil Alla ta' kemm il-darba ħna nqasnieh. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena ddibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar, ħtija tiegħi, għalhekk nitlob l-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna li Alla jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Mulej Alla ta' missirijietna int ħtart il-San Ġwakkin u Sant'Anna u tajthom il-grazzja li minnhom titwielethom mibnek magħmul bniedem. Bit-talb tagħhom għamel li aħna niksbu s-salvazzjoni u li inti wett lill-poplu tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jisaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Mosè niżel jgħid lill-poplu kull ma qallu l-mulej u kull ma ordnalu. U l-poplu wieġeb leħen wieħed u qal:
kull ma qalinna l-mulej namluh. Mosè kiteb il-klim kollu tal-mulej u filgħodu qam bena artal taħt il-muntanja u waqqaf 12 plier għal 12 tribù ta' Iżrael. Imbagħad bat xi żgħażagħ minn ulied Iżrael biex joffru sagrifiċċju u joqtlu l-oġġiela bħala sagrifiċċju tas-sliem għall-mulej. Mosè ħaf in-nofs id-demm u qiegħdu fi bwieqi u xerret in-nofs l-ieħor fuq l-artal. Imbagħad ħal ktieb tal-patt u qara minnu hekk li seta' jisma' il-poplu kollu. U huma qalu, kull ma qalinna l-mulej namluh u nisimgħu minnu. Mosè mbagħad ħad demm u jroxxu fuq il-poplu qal, hawnhu id-demm tal-patt li l-mulej għamel magħkom skont dan il-kliem kollu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali, għati l-Alla sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr. Għati l-Alla sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr. Alla l-mulej tkellem u sejjaħ l-art minn fejn titla x-xemx sa fejn tinżel, minn Sion il-ġmiel tagħha. Alla wera id-dija tiegħu. Flimkien, għati l-Alla sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr. Iġġemgħu il-ħbiebi qudiemi u għamlu patt miegħi bis-sagrifiċċju u jħabbru smewiet il-ġustizzja tiegħu għax Alla nnifsu jagħmel il-ħaqq. Flimkien, għati l-Alla sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr. Għati l-Alla sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr u rott lill-għoli il-wediet tiegħek. Imbagħad sejjaħli f'jum id-dwejjaq, jien neħilsek u int tweġġani. Flimkien, għati l-Alla sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr. Ilqgħu bil-ħlewwa il-kelma imħawla fikom li tista' issalvalkom ruħkom. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu ġab parabola oħra lil folla u qalilhom: is-saltna ta' smewiet tixbaħ il-wieħed raġel li żera żerrija tajba fl-għalqa tiegħu. Iżda x'kien in-nies kienu reqdin ġiladu tiegħu, żera sikrana qalb il-qamħ u telaq. Meta mbagħad il-qamħ nibet u ħareġ iżbul, faċċat ukoll is-sikrana. Resqu l-qaddejja fuq sit l-għalqa u qalulu: Sinjur, int mhux żerrija tajba żrajt fl-għalqa tiegħek, mela dis-sikrana mnejn ġiet? Iżdu qalilhom: dil-biċċa milili xi għadu tiegħi. Tridx immorru niġbruha, qalulu l-qaddejja. Qalilhom: le, għax intom ma tiġbru s-sikrana, għandkom mnejn taqilha u magħha l-qamħ ukoll. Erħulhom jikbru t-tnejn flimkien sal-ħsad. Meta mbagħad jasal il-ħsad, ngħid il-ħassada iġbru s-sikrana l-ewwel u orbtuha qatta l-ħruq. Imbagħad għedu l-qamħ fil-maħżen tiegħu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Dalgħodu għandna messaġġ sabiħ f'dan il-Vanġelu. Jurina il-paċenzja kbira tal-mulej Alla u n-nuqqas ta' paċenzja tagħna. Aħna faċli illi meta naraw xi ħadd jagħmel xi ħaġa jew l-imġiba tiegħu malajr niġġudikaw. U forsi nkundannaw ukoll. U forsi inlabalbu żejjed. Imma l-mulej jieħu paċenzja bina. Il-mulej tassew
għalih aħneżis u jibqa' jistennina. U dan huwa tini aħbar sabiħa li għandna l-Alla li tant aħneżis għalih illi jibqa' jistennina. Sa itina ċans biex forsi xi mument jew ieħor nisimgħu kelma, niltaqgħu ma' persuna, jiġrilna xi ħaġa li tibdilna ħajjitna. U allura dan veru huwa messaġġ sabiħ li aħna tajjeb li ngħixuh aħna u tajjeb li ngħadduh. Hija żarrija tajba li nistgħu niżirgħu aħna u li nħallu l-mulej ikabbara. U messaġġ ieħor li jagħtina dan il-Vanġelu hija li aħna il-mulej sejħinna fil-mamudija tagħna biex nimxu warajh u anki inwasslu l-aħbar it-tajba lil kulħadd u nagħmlu t-tajjeb. Dan huwa tmir li aħna rridu nieħduh bis-serjetà. Jekk aħna ġenituri, jekk aħna ommijiet u missirijiet, jekk aħna l-għanniet, aħna minn aħna, anki jekk hemm il-darba qegħdin f'pożizzjoni li nwasslu u għadmir tagħna li nwasslu kelma tajba. Imma fil-ħajja tagħna ta' kuljum kulħadd għandu l-esperjenza tiegħu u kulħadd jista' jwassal kelma tajba. Dak hu dmir. U illum qegħdin f'sitwazzjoni l-istess bħalma kien qed jgħid għalinna Ġesu fil-Vanġelu. Dik l-għalqa. Dik l-għalqa hija d-dinja. Dik l-għalqa hija d-dinja qed ngħixu fiha. Aħna naraw u nisimgħu għandna nies illi jwasslu kelma tajba, li jwasslu kelma ta' inkoraġġiment, li minkejja kollox f'sitwazzjonijiet fejn insibu diffikultà dil kelma inħossuha tassew għasel, ħossuha tassew tajnuna minkejja kollox. U mbagħad hemm oħrajn li jitfgħu dubji li jfixkluna. U aħna rridu noqogħdu ħafna attenti, dik iż-żerrija għandna xi żerrija li forsi qed tfixkilna, għandna xi żerrija xi jilħna, xi ħsibijiet, xi ideat, xi dubji illi qed inħallihom hemm jewdnu f'moħħna u qed jifixkluna. Forsi aħna stess ukoll waddabna minn din iż-żerrija. Hija responsabbiltà li aħna għandna, li aħna nagħmlu minn kollox biex nitfgħu iż-żerrija tajba. U din ma tiġix mix-xejn, imma tiġi mill-kelma tal-Alla illi lilna iddawwalna u turina tassew dak li hu tajjeb, dak li aħna għamna nagħmlu fl-għażliet tagħna biex jgħinuna biex nikbru fil-ħbiberija tagħna mal-Alla li għandna nieħdu ħsiebha u li għandna ninkoraġġuha anki mal-oħrajn. U għalhekk illum nitolbu ħafna l-mulej biex jagħtina dejjem il-kuraġġ u l-għajnuna tiegħu ħalli nkunu għajnejna miftuħin u attenti għal dak li hu tajjeb, infittxu dak li jgħinna biex inkabbru dan it-tajjeb fina u jitkabbar it-tajjeb fina u biex inkunu nies illi nwasslu din iż-żerrija tajba l-oħrajn u nagħtuhom l-aħbar it-tajba tal-ferħ, tat-tama, tal-imħabba kbira tal-Alla u tal-ħniena kbira tal-Alla u fuq kollox tal-paċenzja tiegħu. Fl-istess ħin inwasslu, ma nħallux li dak li jfixkilna jaqtanna qalbna. Imma nafdaw dejjem fil-imħabba u l-ħniena kbira tal-mulej. Ħuti aħna konna bħannaċ mitlufa u llum sirna poplu tal-Alla. Konna l-tiema f'Liben
sirna uliet tal-istess missier. Nitolbu bil-fiduċja u ngħidu għall-glorja ta' ismek mulej ismana. Għall-glorja ta' ismek mulej ismana. Sabiex il-Knisja ma teda qatt tħabbar il-patt il-ġdid u ta' dejjem li jien tamilt magħna bid-demm ta' ibnek Ġesu, nitolbu. Għall-glorja ta' ismek mulej ismana. Sabiex il-ħażen tad-dinja ma joskurax iċ-ċertezza tar-rebħa ta' Kristu fuq id-dnub u l-mewt, nitolbu. Għall-glorja ta' ismek mulej ismana. Sabiex dawk li bħalissa għaddejjin minn mumenti ta' nuqqas ta' kuraġġ u diffikultà jiskopru is-sinjali tal-preżenza tiegħek, nitolbu. Għall-glorja ta' ismek mulej ismana. Sabiex aħna lkoll inħossu l-bżonn li noħolqu f'ħajjitna żmien ta' skiet biex nisimgħu lil Alla ikellimna, nitolbu. Għall-glorja ta' ismek mulej ismana. Nitolbu wkoll għal dawk li talbuna biex nitolbu għalihom biex il-mulejja tihom dak li għandhom bżonn bħalissa u għall-morda tagħna biex isibu min jgħinhom u jaqaf magħhom, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. O Alla ta' dejjem tista' kollox, irroddulek ħajr għal ġid kollu li jint tagħmel magħna. Ibnek Ġesu li issa sejrin noffrulek ikun it-tifkir u r-ratta ħajr tagħna lilek li miegħu mal-Ispirtu Santu tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u għatina sem fil-barka li inti wett l-Abram u lin-nislu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, missier qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Lilek faħħar il-ġemgħa tal-qaddisin fis-sema u il-ġieħ li jint tagħtihom għall-merti tagħhom u ġieħ mod l-istess doni tiegħek. Int tallimna bl-eżempju ta' ħajjithom u tieqaf magħna bl-għajnuna tat-talb tagħhom. U aħna imdawrin minn sħabek kbira ta' xhieda, qalbna wija niġru triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minn suġa minn wart li qatt ma jitbiel bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġlu mal-ġemgħa kotrana tal-qaddisin intennu l-innu tat-tifkir tiegħek aħna u ngħidu bla jeda qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ora tas-smawiet, imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ora tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija.
Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati għal ħobs rattil ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara dik laħal kalċi, reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Takar mulej fil-Knisja tiegħek, imxedda ma' dinja kollha. Wettaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljum, mal-Arċisqof tagħna Charles Isqof Joe li tiegħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Takar ukoll f'ħutna riraqdu bit-tama tal-qawmien, takar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajta dejjem li kien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostju l-Martri, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Tanna u San Ġwakkin u mal-qaddisin kollha li jgħixu l-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk. Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox l-inkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej Ġesu ħallilna talba li permezz tagħna nur li aħna aħwa wlied tal-istess missier. Ejjew flimkien nitolbu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfri minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fis-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew t-tamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħati jaslimu l-għaqda li intrid fejn tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla, inti rid li ibnek il-waħdini jitwielet mill-bnedmin, biex b'misteru tal-għaġeb il-bnedmin jieħdu twelid ġdid minnek. Fit-tiba tiegħek ħares il-dawk li int titma' bil-ħobs tal-ulied u għaddishom bl-ispirtu tal-adozzjoni. Bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Minn żmien il-Covid ngħidlek fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' xi 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li proprju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw li ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. L-isem tal-Missieru, tal-Liben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smattab tagħna ħesejn u waqaf magħna, glorja l-Missier Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo rina l-inti jomna, għalik jismattab tagħna Ġesu twilet għalina u tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubietna, eħlisna minna tal-infern. U l-ġenna l-erbeħ kollu, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. L-ewwel misterjum tal-ferħ, meta l-Anġu Gabriel ħabbar sitna Marija kellha tkun omm Alla. Missierna li inti f'smewit jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek ikull trid int kif fis-sema hekk da fl-art.
Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twiret għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġana l-erbuħ kollha u speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. Tieni misterju tal-fer Sittna Marija marret iżżur qariba tagħha Sant Eliżabetta. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek ikolli trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek
Berk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missi Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma t-tartan Ġesu li twilet għalina tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, risna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, u speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. Tielet misterjum tal-fer, ta' Sinjur Ġesu twilet fl-art ta' Betlem. Is-siena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikolli trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna b'nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missi Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, ħlisna minn dar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, u speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. Raba misterju tal-fer. Tasna Marija u San Giuseppe marru jippreżentaw il-bilhom fit-tempju. Is-siena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma tal-tani ġesu li twila talina u tikun bridem bħanna. U ġesu tijaj għafrinna d-nubietna, eħlisna minna tal-infern u l-ġenna l-erbuħ kolla, u speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżon taħna tijak. Il-ħames l-axħar misterjum tal-fer, Sitna Marija u San Giuseppe tilfu l-ġesu, wara 3 tim sabu fit-tempju d-disputa ma' dotturi. Missierna li jinti fis-smewiti tqaddes ismek tiġi salit natek, ikulli tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina, slima lik Sultana, om tal-ħnina ħajja ħlewwa ta' matana, slima lik li kinajtu għal ċaħna turufnati li tefa, jek it-niedu aħna l-ibku l-nofru l-dannu it-tadmu. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk lajnejn tiegħu tal-ħnina. Urina wara dan it-tulufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missina li inti fis-smewiti tqaddes ismek tiġi salit natek, ikulli tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesum. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom mulejn mistriħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. jistruma fil-paċi. Amen.
mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu ilqat tal-tana, Kristu il-qattalb tagħna, Missir Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Irta Qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-Grazzja, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om il-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok knina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Lavorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisna minn l-ewwel teba', itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Għaluftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, għaluftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, għaluftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ħenna lina, nitlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. għati l-inna għaddija tijek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem s-saxħa fil-ruħ l-ġisem. Bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusi midwejaq tissa ngawdu l-ena ta' dejjem bl-istess Kristu sidna. Amen. Talba San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti laqwa fost il-tajja tat-sema, idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Ġusepp. Slimari ħarries tal-feddej warus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missira għalina l-koll. U mexxina fit-triq tal-ħajja. Għanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Bastian Martri, itlob għalina, San Tirrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazju Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li mu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk inħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, birka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-Gbirom Talla Marija Santisma. Imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla Flanġi u l-qaddisin kollha tiegħu.